Il-Ministru responsabbli minn Infrastructure Malta Ian Borch jidher li ma jaf xejn dwar il-pjanti tal-proġett li se jwassal biex il-Gvern jgħaddi romblu fuq il-bdiewa qrima. B'reazzjoni wara l-protesta li nżammet is-sibt li għadda, Ian Borch qal biss li l-proċess marbut ma' dan il-proġett infrastrutturali għadu fi stat bikri u l-pjanti jistgħu jinbidlu kif ġara fi proġetti oħrajn. Iżda meta mistoqsi speċifikament dwar l-20 tomna ta' eliqi li flimkien ma' ġibjun kbir tal-ilma se jkunu qed jintilfu u baqa' jinsisti li għandna nistennew il-pjanti u li l-mistoqsijiet qed jitwieġbu minn Infrastructure Malta. Kif qed ngħidlek ejja nistennew il-pjanti, intom ukoll għamiltu domandi, informat li Infrastructure Malta qiegħda tweġibhom u allura tkunu tistgħu tieħdu informazzjoni iktar korretta u dettaljata minn nies tekniċi. Infrastructure Malta jdik l-Aġenzija tal-Gvern li matul il-protesta tas-sibt sar magħruf li l-kap eżekuttiv tagħha qal lill-bdiewa intom gawdejtu biżżejjed. Qed nikkwota x'qalilna. Gawdejtu biżżejjed. Mistoqsi dwar l-akkuża tal-bdiewa li l-Gvern se jaqbad jieħdulhom l-art mingħajr l-ebda avviż, Ian Borch qal biss li dawn kienu l-ewwel li kienu informati bl-ewwel verżjoni tal-pjanti tal-proġett. L-unika nies illi kienu konsultati sa issa huma l-bdiewa. Iva l-bdiewa jiena informat mill-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta li huma ssejħu għal darba darbtejn. Il-mod kif se taġixxi Infrastructure Malta ġibdet il-kritika ta' ħafna fosthom tal-President Emeritus Marie-Louise Colejro Preca li qalet li dak li se jiġri u stupru li se jkompli. Għal daqstant appellat li l-Aġenzija tal-Gvern biex tkun trasparenti, tinforma bl-aktar mod ċar u tajn xi studju fuq l-impatt għamlet filwaqt li stiednet li l-Aġenzija tippubblika dawn l-istudji. Tenniet li l-Kunsill Lokali għandu jkun ikkonsultat u tissejjaħ laqa pubblika l-qrima. Minnaħa tiegħu l-eks Prim Ministru u llum membru parlamentari Ewropew Laburista Alfred Sant qal li l-protesti tas-sibt kienu ġustifikati għax ma jistax ikun li jitkabru t-toroq prinċipali għaskapitu tal-art agrikola. Alfred Sant qal li ma jistax ikun nibqgħu nħallu traffiku jiddetta l-użu tal-art li baqalna mhux mibnija għax aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jidher ċar li Infrastructure Malta għandha ssir trasparenti u ħafna aktar accountable. Iżda dwar dawn ir-reazzjonijiet, il-Ministru ta' Infrastructure Malta qal li dan kollu juri li dawn ma rawx il-pjanti qabel ma jibda x-xogħol. Naħseb illi jkun tajjeb illi wieħed jara l-pjanti u jekk dik tibqa' l-pożizzjoni tiegħu jiena nirrispettaha. Sa dan it-tant anke l-Kunsill Laburista ta' Ħalqormi ħareġ xi kritika dan il-proġett fil-bypass tal-Imrieħel u konferma li fl-ebda ħin ma kien ikkonsultat bis-sindku jgħid li din it-triq se tkun ħniżrija.